Eja, kat, darba kont miexi bl-dinozauru l-għanna d-dar. Dak bigel u kol, U kol diki. Problema jemmi. Darba kont miexja bil-famuż Oli, l-ewwel u l-axħar li ħriġtu jien. Għax tal-mistħija dal-kelb, ma rridx niderbiħ. Jien ma nafx kif jismu Oli, għax Oli ħelu bħala jisem. Ma jxraqluxu. Zgulli le. Imma dar nejdulu ħafna iktar ismijiet, li ma nistax nejdu fuq radio. U ħriġt il-kelb u hemm biċċa bir-żabbuġa fej ma jkun hemm ħadd. Allura nħollulu naqaċċinga forsi jeħli laqa l-enerġija. Tħollu l-ċinga! Fej dan il-bicċa. Ħalli kemm jista' jkun senjur avviż mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Tmorrux dil-arja li ħassemmi Katriona għad-detriment ta' ħajjitkom. U kien hemm raġel qed jistat. U dal-kelb mar jiġri ħdejh. U mill-bot qed naraħ jolli saqajh u pixxielu mal-basket tas-sajt. U jien ma kontx nafx ħanamel jekk immurx għalih jew ta' parsi mhux tiegħi. Biex inkomplu naxqu kien hemm mara tixxemmex ftit il-bot. U mar dal-famuż Oli ħdejha u ma nafx ġieħ moħħu jew li jagħmel kastell bir-ramel imma melija kollha ramel. Melija kollha ramel. Kollha da joqgħod sejre. U kelli għajt għamand da li qed jistat u għajt oħra mand il-mara u minn hemm ma ħriġtux darba oħra. Issa saret it-task ta' missieri tiegħi żgur li le.